Uffiċjali għolja tal-Leza, kumpaniji tal-karozzi tal-kiri u persuni tal-qalba fil-Labor allegatament tal-inqas daw l-aħħar 3 snin ilhom jagħmlu parti minn reket ta' multi ħasil ta' flus, tixħim u frodi. Skandlu ieħor illi jaqa' direttament taħt ir-responsabilità tal-Ministru ta' Byron Camilleri. Tal-allegat reket inkixef mill-avukat Jason Azzopardi kif il-ġimgħa filgħodu talab illi tinfetaħ b'urġenza inkjesta maġisterjali minħabba illi qed jgħid li numru ta' turisti li jagħmlu użu minn karozzi tal-kiri f'pajjiżna kienu tieħlu multi u tnaqqis ta' punti fuq ċitazzjonijiet ta' traffiku mwettqa minn sewwieqa lokali li huma qrib sew tal-Partit tal-Labor. Skandlu illi kemm il-Prim Ministru Robert Abela kif ukoll il-Ministru Byron Camilleri allegatament kienu konxi dwaru. Skont dak li qed jiġi rrapportat sewwieq li ġeneralment ikun ġej mill-kamp laburista u li jieħel multa maħruġa mill-Leza ħafna drabi jkunu referuti mill-Customer Care tal-Labor u gwidati għall-uffiċċju tal-Kap Eżekuttiv Svetlik Flores kif ukoll l-uffiċjal tal-Customer Care u kunsillier fil-Kunsill Lokali ta' Raħal Ġdid Neville Camilleri. Ġie allegat ukoll li dawn iż-żewġ persuni għandhom aċċess għas-servers tal-Leza u hemm kienu allegatament jimmanipulaw id-data b'mod u maniera illi l-multi u l-punti jkunu trasferiti minn fuq is-sewwieq għal fuq turist illi jkun kera karozza. Jason Azzopardi qal li skont sorsi qrib sew ta' dan ir-reket Flores u Camilleri kienu sansitra jiffalsifikaw il-firem anka permezz ta' Photoshop fuq agreements folots sabiex tapares it-turist ikun qabel għal trasferiment ta' tnaqqis ta' punti taħt ismu. Ovvjament bit-turist ma jkollux idea x'qed jiġri. Intqal ukoll illi kemm Flores kif ukoll Camilleri allegatament irċevew rigali u anke flus. Ġi spjegat li l-multi mingħand it-turisti kienu jittieħdu mid-dettalji tal-kards bankarji li jkunu ppreżentaw qabel ma jkru il-vetturi. Bi klawżola partikolari ta' awtorizza lil kumpanniji biex jieħdu l-flus la darba t-turisti jeħlu multa. F'diversi każi Jason Azzopardi allega li dawn il-flejjes minn flok kienu qed imorru għand il-Leza bdew imorru għand il-kumpanija privata nfisha b'eluf ta' turisti allegatament frodati minn dan ir-reket. U insista li kemm Robert Abela kif ukoll Byron Camilleri kienu konxi b'dawn l-iskandlu kollu madankollu baqgħu fommhom siket u taw garanzija illi dan l-iskandlu jibqa' dej.